F'nofs leġislatura fi żmien meta l-Oppożizzjoni għaddejja bi strateġija negattiva immirata biss li tagħmel ħsara lil gvern u tħammeġ isem pajjiżna, il-Prim Ministru Joseph Muscat jieqpa' dak l-aktar fdat mill-poplu Malti. Stħarriġ imwettaq fost 600 ruħ u ippublikat minn the Malta Independent jikkonferma r-riżultati ta' surveys oħra bħal dak tal-programm Xarabank u tal-Gazzetta Malta Today. Il-Prim Ministru jgħaddi lill-Kap tal-Oppożizzjoni bi kważi 10% f'dik li hija fiduċja. Dawk li rispondew kellhom domanda sempliċi xi jwieġbu jekk jafdawx l-aktar lil Simon Busuttil, Joseph Muscat jew inkella lil ħadd. Kważi 41% wieġbu favur il-Prim Ministru. L-istess għamlu f'survey simili imwettaq f'April tas-sena li għaddiet. Interessanti l-popolarità ta' Joseph Muscat fost iż-żgħażagħ. Nofs dawk li wieġbu u li ma kinux eliġibbli biex jivvutaw fl-elezzjoni ġenerali tal-2013 jappoġġjaw lill-Prim Ministru. Il-Prim Ministru jieqpa' jiddistingwixxi ruħu mill-Kap tal-Oppożizzjoni frieda li jwettaq u li jiggverna. Al kuntrarju l-Kap tal-Oppożizzjoni jinsisti li minflok governing mode ikompli b'electoral mode u dan qed jinħass mill-poplu li ma jafdaħx fit-tmum tal-pajjiż.